Fl-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS nediet dik imsejħa The Guest Experience, proġett li fih jinkludi n-numru ta' korsijiet fl-ospitalità għal dawk kollha li jixtiequ jżidu l-ħiliet tagħhom f'dan is-settur. Il-korsijiet osra dwar ħiliet bażiċi fl-informatika kif ukoll fil-customer care se jkunu qed jiġu offruti b'xejn online għal dawk kollha li huma interessati. Kollaborazzjoni mal-ITS. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo spjega kif dan il-programm huwa parti minn strateġija li se tkun qed titniedna fi żmien li ġej dwar is-settur turistiku f'pajjiżna biex jerġa' jissaħħaħ u jkun kompetittiv wara dan iż-żmien ta' sfida tal-pandemija. Dan il-programm huwa importanti għaliex l-edukazzjoni hija l-pilastru illi fuq qegħdin nibnu esperjenza aħjar għat-turisti li jkun f'pajjiżna. U bekk intejbu l-kwalità tal-esperjenza tat-turist f'Malta u nattiraw dejjem turist aħjar lejn pajjiżna. Dan huwa assikurazzjoni illi l-futur huwa wieħed tajjeb għas-settur tat-turiżmu f'pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi għalli li f'dan il-programm qed jiġu investiti aktar minn 160,000 euro minn fondi tal-Erasmus Plus biex bekk dawn il-korsijiet ikunu jistgħu jingħataw b'xejn. Dan huwa proġett interessanti li ġab numru ta' entitajiet flimkien kemm Maltin u kemm barranin li flimkien se jkunu qegħdin jipprovdu dawn il-programmi u permezz tal-fondi Erasmus Plus se nkunu qegħdin ngħinu biex dan il-proġett iseħħ u aktar nies ikollhom aktar ħiliet fil-qasam tat-turiżmu. Il-Chairperson tal-Bord tal-Gvernaturi tal-ITS, Carlo Mikallef, spjega kif it-taħriġ fis-settur turistiku se jkun qed jassigura biex inkomplu nollu l-livell fil-prodott turistiku offrut.